Juventus Club Amore Bekirkara, edin hawnhekk għal dan is-sitt podcast nilqawkom u grazzi tal-li xogħolkom tisseguna. Għandna magħna llum lil Simon. Grazzi Simon tal-li ċettajt din l-istadina u tal-li ħadkun qed titkellem miegħi llum hawnhekk. Xtaqt nibda dan il-podcast Simon billi nistaqsi lil kulħadd. Ibda milli tina ftit introduzzjoni fuq l-irwol tiegħek fil-klabb. Jiena Simon Vella, li fil-kumitat għal l-aħħar 24 sena, bil-bidunet, kienet twila ma soddisfaċenti wkoll. Bħala pożizzjoni tiegħi minn dejjem kont direttur tal-klabb, u bħalissa qiegħed viċi president ukoll. Il-bidu kien jibes, però kien ta' soddisfazzjon kbira. Meta tagħna l-ewwel sena jkollok 2000 membru, kienet kienet ħolma, eżatt, 24 sena. 1997. Kienet ħolma. U ma' żmien dejjem kienet twila u ħadna pjaċir bil-fatt li bħala soddisfazzjon bdejt mill-bidu u bdejna mixjin. Sallum għandna da ġojjel li kulħadd jaf x'inhu. Ir-rol tiegħi bħala direttur hija apprezzata ħafna mill-membri għal-fatt li dejjem nabgħedjaw, grazzi dejjem għal-President, Sergio Fenek, għax dejjem għaddej, u kważi ħarejtek b'mod da li jgħini, pero b'mod ġviri biex ninnuħu pjaċir bija. Pero, l-ek li soddisfazzjoni għandi. Sewa. Il-bidunet. Semmiet il-President, inti Joseph Fenek. Kif tiddeskrivi bħala karattru bħala President, kif tiddeskrivi? Nasib għed mill-iktar nis li il-ektafu inti fil-Kumitat. Eżatt, jina kont fil-Kumitat fil-fat qablu kont fil-Kumitat. Le Joe Fenek huwa magna. Magna, trid tkun titteħħin. Għax kienet ma jittik ċans, dejjem għaddej, ma sens tajjeb tal-ġviri, dejjem għaddej, sajn namlu hekk. U dak huwa l-dak tiegħi. Li hawnhekk dejjem għaddej, fil-fatt noħod l-okkażjoni biex nitlob il-membri kont nħalli għall-aħħar Malti biex jibżaw għall-post. Għax l-ispejjeż li nagħmlu u x-xogħol il-xogħol ħalibek, ma jiġux għax ħafna biex-xogħol nagħmlu jiena. Però l-ispejjeż li nagħmlu mill-aħħar mhumiex tagħna, għax il-flus ta' klabb mhumiex tagħna, flus ta' klabb huma tal-membri. Li nitlob kemm jista' jkun jibżaw għalih ħajgawduh. Sewa wis. Qed nagħlilek fil-klabb 20 sena, fil-kumitat 20 sena u x'hekk? 24 sena. Tgħidilna xi ħaġa fuq l-esperjenza tiegħek forsi fuq il-klabb intrajtu jitwieled jiġifieri il-klabb. Kif inbidel niżmien l-hawn, tista' tiżgrifili xejn hekk? Fil-bidu da jiena bdejt dal-klabb kien vera u bl-ħsieb. Titkellem ma' ħabib tiegħi, ċertu ħadd ġew spederi, u smajt li se qed jibdew jinħama klabb ieħor. U qed titkellem hija għalli nafu, għalli l-Marżamit, l-ex-President, il-President fondatur, għalli huwa kuġin tiegħi, għatlu mela morru nkellmuh. U morna nkellmuh u da Mark, mela oħra okkażjoni. Ħatafna bil-Malti għalli Simon għalli jew biex bħala membri, għalli jew tuna daqqatit. U minn hemm dejta. U bat kien Manuel Kassar, tagħna premises. Fil-bidu konna niltaqgħu l-Ant Mark Zamit. U bat daħal Manuel Kassar u tara premises tal-Melita u bdejna dej. Ġibna li kienet dak iż-żmien 24 sen ilu l-kart tal-Sky oriġinali li kienet ħitt kbira, ġvieru, minn jaf kemm kellna panik, kemm kien ikolli panik, u ġġablu barra, ta' passat ġġablu mill-Italja u bidi minn dak. Però dak kien is-suċċess ta' klabb. Min hemm beda suċċess. Bek ġew 2000 membru u kien ikollna Melita ippakjata. Fis-sens ta' kelma Manuel beda f'kamra, bad dejjem nżidu. U bad iddeċidejna li nsibu post alternattiv, post iktar ikbar u jkun ta' klabb. Fil-bidu konna qegħdin niddilja fuq klabb ieħor, post ieħor viċin ħafna taw, konna kważi ħadnieh. U f'kemm li ngħidlek sfaxxa kollox. U sibna hawnhekk. Kienet sala ta' tiġijiet abbandonata, mitluqa, kien ġilha ma tintuża żmien. U bdejna naħdmu bil-mod. U kulħadd ġifieri xammal il-kmiem il-kumitat kollu għandi ritratti jiena tara nofsu kumitat kunu fuq l-iskafoli. Min jagħmel il-wires, min jagħmel il-casing.
għamilna ħafna xogħol. U ma grazzja tal-Alla llum. Għanna palazz. Għandna palazz, għandna ġabra għalli. Kiena dejjem nħobb insemmi għandi ritratti. Meta ġi bettega tilla t-taraċ, għandi ritratti. Qiegħed f'nofs it-taraċ, qiegħed bireħ kara. Da bettega minnek, f'daq waħda realizza speċi, da posters waħajt fit-taraċ. Da bettega minnek, għalenna ġifieri jiena qiegħed il-klab ġiġa. Bib il-barra fuq, da naħseb pretenda li ħajtla xi taraċ u jsib xi kamra. Qiegħed hekk bideħek, għalenna ġifieri jiena ġa qiegħed il-klab, bib ta' barra fuq. Huwa klab. Waħdek brasu, u bada insomma elogju sħiħ li bħalkom mawx, klab bħalna mawx li għajda kulħadd, per eżempju nsemmi l-Idris, ġi Idris Ammata, u ħad jafnu Idris. Beda jarna Matti. Għallinnitom ġina. Għallinna dort id-dinja. Dort id-dinja, dort il-klabs, kważi tal-Juventus kollha. Għallinna ma bħal da. Mawx. U ma naħsibx li ħakun hawn nies li se jkunu kapaċi jagħmlu dan li għamiltu intom. Għallinna da bżaw għalih, ġojjel, u ħansemmikom mad-dinja kollha. Kompliment da. Ejwa. Dak huwa weħbu sodisfazzjon meta tisma' mhux li l-hom messaġġ kull plejer li jiġi. Kull min jiġi minn barra meta jara l-post, kulħadd jibqa' meravigliat. Għalli f'disbisoqsi ma' isek antiċipajtom u weġibtom. Pero kol insaqsik, semmejt li episod jizbi hawnhekk, pero kol insaqsik laqwa memorja tiegħek f'dawn 24 sena. F'kemm jekk involut fil-klab. Lim kienet? Bħala klab il-Mawra ta' Trezeguet. Kienet kedda, għal-min jaf l-istorja, kienet kedda kbira. Jena ma nafx l-istorja. Li tilfu l-aeroplan u ġew tard fil-fatt mill-airport baqgħu ġejjin ir-reception. Tista' timmaġina aħna bin-nies kollha bil-qiegħda u li kuntattjaw ma' ġofin. Ekkux jaslu bil-ħin u kollox. Kienet kedda kbira, però kienet tajba wkoll. Li kien ġu moġġi miegħu. Dik bħala klabb. U bħala xogħli personali it-tlet finals, sfortunatament l-għabdu waħda ma ġiet mirbuħa, ta' Dortmund, ġu l-Merita, tal-Real Madrid, hemmhekk ukoll, u l-ikbar waħda li kienet ta' soddisfazzjon kbira x'għamilt xogħol ħafna xogħol tal-Milan ġewwa Trade Fairgrounds. Fatt fil-li ħanamluha barra, għamlet ix-xita, daħħalna kollox ġewwa, kieku arbaħni dik il-ġurnata kienet tkun serata. ċera żgur li kuna, segnetu. Għax kien hemm in-nies post eċċezzjonali, kienet sabiħ ħafna. Sewa. Naqbu fuq il-Juventus, issa naħseb kien introduzzjoni tajba ħafna, u naħseb li kulħadd ħalbos jismaħħa. U żgur li hemm iktar stejjer li jkollok iċ-ċans tiru kontanna l-qudiem. Naqbu fuq il-Juventus issa. Ir-riżultati jisom dan l-aħħar vera kien daw il-ġimagħtejn waqfa dal-internazzjonali ma jisom dew ġejjin ir-riżultati. Rebħu ma' Chelsea kif importantissima fl-opinjoni tiegħi, kif ukoll ma' Torino rbaħna u xejn. X'taħseb fuq dawn ir-riżultati? Mhux bingħat ta' skor biss, anke bingħat ta' prestazzjoni issa. Le, jiena anke meta kienu żejn il-Mamdox fil-bidu għalkemm kont diżappuntat, però dejjem kelli fiduċja fit-tim. U dejjem nemmen u għaddi nemmen li plejers hemm, materjal hemm, u għaddi nemmen li jiġu mal-ewwel erba'. Ġifieri dik qatt ma telha. Jiena fit-tim li hemm nemmen fih. Jonqos xi jirtokki u jonqos xi plejers, naturalment. Il-ħażin li ġara li timijiet oħrajn. Aħna antiċipat nerġa' fuq ir-roba tar-Roma. Ir-Roma ġaq li nisattiljati jisom u ġaq qabdu ritmu tajjeb. Il-Juventus, anzi, qatt ma bdew hekk ir-Roma. Il-Juventus jisom ħadu aktar easy. Issa ħajaqbdu Sebi kien xi raġuni, għaliex? Ma nafx, forsi bidli ta' coach. Mentalità ta' bidli ta' coach. Issa Allegri huwa coach esperjenzat. Iva, ma xorta ma kienx jilabu kemm sarri u kemm Pirlo. Is-sistema tagħhom m'għandux għasum ta' Allegri. Naħseb rid jerġa' jaqbad. U Allegri kulħadd jafu dejjem hekk jibda. Qatt ma jibda gazdam, dejjem jibda dik jibda bil-mod tila u ma tirranka. Dan jkun għadu ma jaqx. Eżatt. Ma somma dik problema kulħadd ħafna. Ma Allegri naħseb iktar biex idaħlu plejer tkun ċert minnu. Ma jippruvax waqt il-logħba. Plejer ma jippruvax waqt il-logħba. Easy eżempju. Da easy u tajjeb u ħażin. Għalina ħażin għax tibdew sejrin. Hekk ma
dejjem tagħna raġun u dejjem kollu raġun. Dejjem kollu raġun. Sewa, naħseb naqbel miegħek sa minn ovvjament għallek li jisu jibda bil-mod. Dejjem kawt, dejjem. Eżatt, dejjem jibda kawt. U fl-aħħar mill-aħħar dejjem tagħna riżultati. Jiena qed nittama li all right, jibsa li jkolik. Però naċċorta Ma nix għadu maqtuwa jibna, hemmhekk. naqra jibsa. Naqra jien. Però xorta nemmen li ġu għal Sewa, li jina dik m'għandix dubju dwarha, lik naħseb imma jekk mhux ħanieħdu niġġieldu għal ħsieb. Nispiċċaw. Jalla dawn riżultati li ġejjin issa jkunu pożittivi. Semmejt inti li hemm bżonn xi tokki fl-iskwadra. U l-fatt nixtieq nistaqsik fuqha wkoll. Hemm xnijat fuq il-merkato bħalma jkun hemm dejjem, jiġifieri il-merkato orred vera jkun fis-sajf u f'Jannar imma s-sena kollha dejjem il-merkato. Qed issemmew it-tluq ta' McKennie u Ramsey bħalissa eżempju. X'taħseb dwar dan fil-dawl ukoll li ma nafx hekk rajt il-kumenti li ta' Ramsey meta kien fuq l-internazzjonal ma' Wales u kemm il-darba qal, mhux ewwel darba qal li it-tim mediku ta' Wales jafu kif joħorġu l-aħjar minni, jafu, eżatt. U issa dejjem jagħti dawk il-botti lil Juventus u mbagħad jibqa' hemmhekk xorta waħda. Biex taħseb mitluq tiegħu u McKennie jekk fil-verità Ħanibda minn McKennie. McKennie għalija huwa plejer tajjeb, però mhux plejer tajjeb. Fil-bidu beda tajjeb, però plejer li tkun taf il-mostri tiegħu fl-Italja. Sana, ma t-tieni sena ma tibqax kif kont l-ewwel sena, jiġifieri mhix ta' standard. Ta' Juventus, jien għalija McKennie mhux plejer ta' Juventus, dispeċi jiġifieri għax fil-bidu qed saqqaħt ikun plejer da, però beda tajjeb u l-ewwel majna. Ramsey kont ippretendi ħafna iktar minnu, però bil-rispett kollu. Jew għax jiena plejers Gran Britanċi fl-Italja jiena ma tantx rajthom. Jiena fil-verità rajda stramba kif ġie Ramsey, Eżatt. Ma tantx rajthom ftit kien hemm laqgħu ritmu tajjeb, dejjem matew. U jiena ġifieri ma niddejjaqx li jilħuhom jibluhom it-tnejn. X'taħseb il-kummenti ta' Ramsey imbagħad? Jista' jkun ukoll. Jista' jkun ukoll, ma jista' jkun is-sistema tal-logħba wkoll. Fis-sens l-att fiżiku huwa differenti kif x'taħseb Fiżiku huwa differenti żgur. U meta tilab fil-lig Taljan, kulħadd jaf x'inhu lig-Taljan. Close marking. Tagħmel differenza kbira. Issa hekk plejer kif tagħmel close marking twafqu li Ramsey huwa naħseb minn dak it-tip ta' plejers. Kif isir plejer miegħu ma jibqax il-Ramsey li jkun, ma tħallekx ilha bil-marti kif ngħidu aħna hekk ma tħallekx ilha jaqa' tagħmel logħba. Li jiena jekk nara Ramsey mhux naf li plejer tajjeb. Naf li plejer tajjeb, però fl-Italja għalhem ngħix ma' Juventus. Naħseb fl-Italja jiena ma mhux plejer tajjeb. Jista' jkun jiena ħatta wkoll li dokumenti tiegħu kienu mingħand mediku wkoll. Jista' jkun li tefa' botta lit-tim mediku ta' Juventus fis-sena żmana bħalma nafu dejjem inġed. Jilgħab waħda 3-4 barra. U ma' tim ta' Wales dejjem irnexxielu jilgħab il-full 90 minutes. Ma hu biss. Mhux hu biss, imma hu injury prone diġà u forsi ma nażżid. Huma Wales jilgħab logħba. Naħseb li jkun il-focal point ukoll u Eżatt, mela ħebbes li għandhom. Huma Wales ma jilgħabx kartuni ta' fuq, hekk jilgħab logħba fil-lig kull 4 logħbiet. Jiġi qed jilgħab l-istess ammont ta' logħbiet jilgħab mill-Irlanda. Ma Wales. M'hemmx dak il-logħb kontribwu. Ma naħsibx li kemm għalih forsi qed jipprova jagħti l-affarijiet li mhux sejrin tajjeb minn ħadd tiegħu. Jien naħseb li Juventus ma jistgħu jagħmlu xejn. Ma narix problema ta' Juventus, kien għandna problema fiżika tiegħu, jiena kelli problema. Ma fiżika tiegħu, però ma Juventus qed tinbagħtu qed tuħ bħal ħalli. Eżatt, ma mhux ċiċċiba. Ma mhux każ ġifieri li il-Juventus qegħdin jittrattaw ħażin bħala fiżikament, speċi. Mhux dak is-sens. Ġifieri minnu hekk. Ġenerali, tara jisu l-kommenti tiegħu jisu li qiegħed jagħti bħal. Eżatt, jagħti l-limitazzjoni tiegħu fl-Italja. Jiena dejjem qed nitfitax, u bħala plejer tajjeb. U femmi, qabadna fuq dan is-suġġett tal-injuries, ħaġa tal-iskantament, jiena ma tantx insegwi injuries ta' timijiet oħra. Però matul is-sena matul l-istaġun, l-injuries li konna aħna huma fenomenali numru, Anzi, kien hemm żmien kienu ħafna. Fi żmien
xisbu palissa, fizmu li kun ġew il-Juventus għaw Malta għaw. Flow 6. Flow 6 u għek, kun hemm Balla Angels, 5-6 players u għelu fi, jitlu kliedi għoġu għal-buħara. Għalli naqsu. Nistanna rajna kontra Napoli, kena ħafna. Ma loba kultant, kultant iġik loba għek. Ma għamlu sena, għamlu karriera, kunna nejdu fizikament kienu batuti ħafna. Tkellimna fuq McKennie, tkellimna fuq Ramsey, però wkoll tissemma sakrifiċċju Rabiot. Tissemma sakrifiċċju Rabiot bħalma semmejna flimkien ma' Ramsey u McKennie biex ma nafx jekk smajtix di insajn. Le, ġejja li ħafna ġew mhux wara kont se ngħidlek. Qed tissemma li t-tluq ta' Rabiot, McKennie u Ramsey biex nakkomodaw ir-ritorn ta' Pogba. Issa, vera, mhux vera, emmejja niddiskutuha. Taqbel inti ma' ritorn ta' Pogba u ma taqbilx u kif tara d-istituzzjoni kollha, għalfejn taqbel ma taqbilx. Naqbel 100%. L-għanet, Rabiot player li jtik loba jew tnejn li ġennek. U bat jimlek ċet lobet oħra, ma tkunx taqbel qiegħed fil-Gradjoli. Għanoni, muġri. U Pogba huwa player li waħdu jaf dik il-loba. Jaf jibdillek loba. Jina li Pogba nibdu ma' kulħadd. Ġvili, emmin jaf nofs il-gram, semmejna l-Rabiot, l-McKennie, tlita mandom xasmu, għasideja ma' Le, ma jibdewx ma' Pogba, ma jibdewx. Pogba waħdu biss jafitek il-loba, jafitek il-biddillek il-sultan. Taqbel imma mbagħad allura li jżilqu tlieta biex jiġi wieħed meta nafu li Allegri, once again, ma nafux hux vera jew le, kien irrabjat ħafna li ma tawx midfielder ieħor fid-diriġenza u ħajdilqu tlieta u jiġi wieħed hekk. Id-def mhux ħajonqos fin-nofs. Sa jonqos. Però fl-aħħar mill-aħħar bejja wieħed ilha. Ġifieri, xorta 11 ħajlabu. U vantaġġi ta' Pogba mhux pro-injured. Vera. Feeling pożittiv la kollu. Għarat, li kollok rezerva hija tajba dejja. U ta' ma kollok iktar aħjar. Problemi għal coach, ma dik problema tiegħu mhux. Aħna l-importanti li konna ħlax tajbi fil-gram. Mill-aħħar. Le, jiena għal Pogba nibdilu li. U ma taqbel allura mal-paga li ħajkun nagħtuh hemmhekk għax huwa investiment kbir li jiena naħseb li jekk jiġi Pogba l-argument imbagħad ma nispiċċaw ma nirpux il-lig, eżempju, jew kellha naslu ċertu fażi Champions League. Ikun signing li sewa ftit li xejn. Ija, vera, ma l-lum devija trend, x'tagħmel? Tixtu plejs ta' 2 miljuni, 3 miljuni. L-lum devija trend. Il-miljuni għed jilabu. Mux hekk. X'tagħmel? Issa jew ħatitla ma top clubs u tħallas dak il-miljoni bħala, ma kellha tibqa' asfilni. Mhux tagħmel. Taħseb imbagħad li jkollu jibdel il-modulu tal-lob jekk jiġi Pogba? Jew taħseb inkunu kapaċi nkomplu kif qed nilagħbu bħalissa? Le, jien naħseb jibqa' dejja, jibqa' dejja. Għax forsi eżempju qegħdin naraw ġieli deqleb 43, ġieli deqleb 35. Għadu ma sabx. Bil-PS li għandu, għadu ma sabx il-formazzjoni fl-offside. Naħseb qed jistenna dak il-plejer li jmexxilu nofsejna. Għalissa hemm dak il-plejer għaw fismu palissa l-Gwajjan, Bentancur jiena lija, kukuj teħellob. Huwa plejer li, all right, kuntat jagħmel l-ex-ball ma ta' kollha jagħmlu, ma soppenja miżbal Pirlo u taqla l-gos, sa Pirlo kemm bħalu. Ftit li xejn. Jiena lija bħal Bentancur tkun kopja ikunu kopja tajbik tajba. Bħalissa Locatelli ma nisax Locatelli, Dik ma sa dik beżżani l-iktar, jekk jiġi Pogba jintrefix Locatelli. Ifhem rajna l-istituzzjoni tiġri ġemma ta' Ronaldo. Eżatt. U Debba Dibala. Kif tara Ronaldo Debala l-ġemela. Jifhem dala fih nifsu wkoll jiġifieri konfidenza. Ma sofra Locatelli. Jidher għandu karattru Locatelli. Anka l-aħħar logħba tan-nazzjonal labu pożizzjoni li għandhom bżonnu l-Juventus. Jiena ma rajthom kolli nagħmel. Le, jiena bħalissa Taljan qed iberruni, ma nafx kif laqgħa waħda sar dat-tim daqshekk lob li tħobba xi jilgħab. Kull logħba mill-Euro law jipaxxuk jdawru l-ballun. L-Euro segwejthom. U ħafna tfal. Kollha għadhom żgħar. Kollha għadhom żgħar. U Locatelli l-aħħar logħba labu bħala trekwartista u kien eċċezzjonali wkoll. Locatelli bravo. Naħseb jiena
meta jkollu ċertu players tilabhom fejn tilabhom. Ikollhom bżonn naqra coaching tajjeb, daqina xilek id-dawwarhom, tal-lent ikun hemm jiena xilek id-dawwarhom u tużhom għal-dak li għandek bżonn. Sewa. U Allegri huwa mistaġġur l-affarijiet. L-għemmen daqsek Allegri huwa bravu ħafna. Ġifieri kompletament favur li jiġi lura Pogba. 100%. 100%. Sewa. Pogba, Bentancur, Locatelli. U hemm Marter ma ninsabx il-lar. Martur li jien aktar naraħ plejer kbir, imbil naraħ plejer ta' xogħol, jieħu biex jitragħilha. Ma naraħx plejer daqshekk effettiv fit-tim. Jien naraħ. Sta forsi kif jieħu postu jagħmel forsi jkun żbaljat, jew ma jkun żbaljat. Ifhem ma' Barcelona, ma' Barcelona kien ikun effettiv ħafna biex jivvertikalizza. Ma nies ma tax kellu dik l-opportunità ġibżolla qudiem id-difiża. Li rajda dejjem stramba jien. U dejjem jilgħab lek logħba u tnejn u jerġa' fil-lek logħba u tnejn qatt ma kien konsistenti laqas. Ejja, vera. Sewa, inti semmejt il-plejer qabel Vlahovic. F'każ li jiġi Vlahovic li qed jissemma li Juventus qegħdin fil-pole position biex nieħdu l-Vlahovic. U qed jissemma wkoll f'partit ma' Kulusevski hemmhekk. Qalu qegħdin jgħidu hemm xnijat li l-Juventus lesti jisagrifikaw l-Kulusevski bit partit ma' Vlahovic. Taqbel ma' tal partit ħanibdew minn hemm. Naqbel u le. Vlahovic irridu għax il-plejer għandhom nieqas il-Juventus. Bla dubbi ġifier għandhom bżonn numbers. Li ieħor joġobni plejer tajjeb, però lesti nissagrifikaw Vlahovic. Kuku jista' jikam ukoll. Eżatt. Għalek għu zazzaqsi, kem xi raġuni li ma tiddejjaqx li. Le, niddejjaq, ma nisqomx naħħuħ, però lest nissagrifikaħ biex nġibru Vlahovic. Mhux għax Vlahovic huwa xi plejer ħafna ikbar minnu, jew biex il-fall, għall-bżonn tat-tim. Juventus għalija għandhom bżonn dak il-plejer, għabba kun ngħidu la kaxxa, llum biex la kaxxa, imma dak il-punta tipo Trezeguet. Possibbli ma żomm. Mistoqsija iżu automatika tiġi. Jekk f'każ li jiġi Vlahovic, x'jiġri minn Morata, x'jiġri minn Keane, Morata huwa plejer li għandu ħafna esperjenza minn Vlahovic fejn jidħlu top clubs kif jidħlu fejn jidħlu lob kbar fil-Champions League eżempju fl-Ewropa. X'jiġri minn Morata hemmhekk? Ma taħsibx li jekk inġibu Vlahovic u nneħħu Morata qegħdin nitilfu dik l-esperjenza nitilfu dik il-kattiverja. Again, però jina lija Morata, plejer li kont nħobbu immens u dispeċini ħafna meta telaq, però minn mintu telaq minn magħna kemm ġara klaps. Qatt ma kellu postu. Jiena nemmen li Morata sa postu magħna u qatt ma rid jitlaq. U kien flaqwa tiegħu għalija ma Juventus jingħabel telaq. Tlajna final Però minn mintu telaq minn magħna dejjem riserva kien. Ma klaps kollha. U anka magħna għazza wara reġiġi, m'għadux l-istess Morata li kien. Ma mhux ħażin is-sena l-oħra. Le, mhux ħażin, imma ħdej li kien qabel telaq. Kif hu Morata qiegħed l-istess kif kien qabel telaq li qas il-Vlahovic ma nżomm. Però m'għadux dak il-plejer li kien. Ma naħseb ma naqbilx miegħek għax bħalmet ngħidlek ġifieri goals tagħna Champions League kien it-top scorer. Champions League dejjem jibrillek tagħmel lik. Jista' jkun forsi għax fil-Champions League jisib iktar spazju fejn se jiskrivu l-logħba tiegħu. Għax imbagħad barra Morata wkoll insibu li kien. Kien li u t-tnejn huma ġifieri Morata kien qegħdin fuq self option to buy, option biex nixtruha. Jiena kieku option to buy minnhom it-tnejn. Nażel dik. Għax għadu żejt. U naħseb li affordja ikun riserva ta' plejer ieħor. Kien ġifieri jagħmel it-tieni parti tal-istaġun tas-sena l-oħra bellaħ kull men mal-PSG. Ma dak huma plejers kienu għadhom żgħar. Anke qabel tagħmel minn magħna. Kien jidħol aħħar kwarta u jiskorja dejjem. Imma meta jaqbad jilgħab kontinwament konsistenti tkun taf x'inhu plejer. Ekku. Għax ġalek tażel il-Vlahovic fuqhom it-tnejn. Għax il-plejer għandhom bżonn. Taħseb m'għandhomx l-istess logħba? M'għandhomx l-istess logħba. Morata ma narax plejer ta' kaxtajjeb. Ma nafx dak il-center forward li ngħidu center forward aħna kif nafuh aħna, tipo Trezeguet.
iktar huwa Vlahovic għal dik il-pożizzjoni jien nara. Għandek il-raġuni, għandek il-raġuni wieħed taħjar minn ieħor għal bżonn fit-tim. Għandek il-raġuni il-Juventus rridu huwa li jridu. Il-sinjal li jekk jara xi ħaġa jinsammek. Jien naħseb hemmhekk fil-fatt għabad il-gos kollha jew Juventus. Unfaxxi, m'hemmx wieħed iswarja. Eżatt, fimtek. Bdejt biħanti kważi, l-loba ta' Roma. L-loba li nisma Roma. Mourinho tqis kollox, tqis li qegħdin fit-tielet kompetizzjoni tal-Ewropa, hija fit-telefon dik. Beda tajjeb, tqis kollox, beda tajjeb ħafna. U nafu li Mourinho ma tantx niżilhom il-Juventus, raġunijiet ovvi ma tantx niżilhom. U naħseb li se jħabbatna Mourinho jien. Ħajħabbatna mhux fil-logħba kontra tagħna biss, imma anke fil-lig in ġenerali. X'naħseb fis-sens, x'naħseb fuq għalih, fuq il-logħba li jmiss u anke fuq il-fatt li ħajkun challenge. Jiena nemmen li Juventus bda tkun logħbek. Għall-okkażjoni. Għall-okkażjoni biex qed se jiġu għax logħba diffiċli għax Roma tilha tajjeb. Mourinho għandna xillu naħseb idaħħal mentalità li Roma qatt ma kellhom, ġilhom qatt ma bdew hekk. Naħseb l-iktar coach ta' jisem li kellhom dawn l-aħħar snin. U bidlu ħafna coaches. Ma niftakarx coach. U bidlu ħafna coaches. Kemm Da, beda u għala beda. Dal-level. Alla jbirek fil-sens. Beda tajjeb mill-ewwel. Li Roma qatt ma bdew tajjeb. Normalment il-Roma f'nofs il-lig jibdew jirrankaw, jibdew javvanzaw nara. L-logħba ħadd tkun jibsa żgur 100%, però xorta temmen fil-Juventus. Mhux taħseb li ħanaraw, x'tibta logħba ħanaraw naħseb. Jien naħseb logħba ta' coaches għal. Għax il-bizna x'inhi. Għalhekk saqsejtek x'logħba taħseb li ħanaraw minn ta' Juventus għax f'opinjoni tiegħi iż-żewġ coaches huma simili fl-approach tagħhom. Li ma nagħġu ħobbu jkunu avventurużi. Xejtni li huma. Imma kapaċi li b'mossa waħda jew tnejn jibdu l il-logħba. Għalhekk qed logħba ta' coaches, jien naħseb il-coach ħajkun li determina l-logħba. Il-line-up ta' tattika. Line-up tattika meta tibda tattika waqt logħba u substitutions u hekk. Jien naħseb dik it-tip ta' logħba nara. Il-coaches ħajkunu. U il-fatt allura li iż-żewġ coaches m'għandhom l-ebda problema li jħallu l-possess għand it-tim ieħor għand l-avversarju. Kif min taħseb ħadd tiffavorixxi dik il-ħaġa? Taħseb li Juventus huma b'okkazjoni u jimpunaw il-partita, ma jew inkella Roma taħseb ħajkunu juru dik il-grinta nafu li Mourinho bħal met ngħidu ma tantx jaħmilna jgħid ħammur ħansawwahom. Jekk jagħmlu hekk ir-Roma naħseb huma favur il-Juventus. Bikjeza kif inhu bħalissa, Bikjeza kif inhu bħalissa. Ma tix tafdaħ fil-kaxxa kbira tiegħek. Naqbel. U naħseb dak huwa dak ħajkun punt li jekk kilha dik il-logħba, jekk Mourinho joqgħod naqra kawt u joqgħod jistenna Juventus, jien naħseb Chiesa ħajkun fattur. U jekk jiġu bil-maqlub imbagħad, jekk jimponu. Dan qed diffiċli għax difiża tal-Juventus hija iktar Taħħita? Biex b'taħħita, iktar wise, iktar anzjana u iktar esperjenza u veri ma ta' mhux faċli li ħataqbadhom kif ġibha laħaq. Jien nara ħani, saħila tkun taf nżajda għax. Saħna għabjad viċċi kwella, jekk ilha Kalini mela ġbonucċi. Ejju, għed minnhom li tilab il-direkt qiegħed hemmhekk isu dejjem konsistenti. Ħares le. Kollu nsaqsek id-din iskors taħseb li ħajjiġi jew xi xtieq li jkun inti. Nibdew xtieq li jkun. Naħseb jiena kollen nagħti riżultat nebbieħ fuq il-Juventus. Jiena ħankun daqsxejn as pożittivi ngħidu hekk wieħed. Jiena għandi fiduċja, jiena jekk l-ewwel nett il-Juventus dal-lobiet iridu għax jekk jitilfu da żewġ lobiet li ġejjin ħajjaqtaw lura minn tafu. U naħseb ħajkun il-distak, issa l-distak l-aħħar ġiskobiet reġa' l-fanza oġajna. Ma jridux jerġu jitilfu daw l-żewġ lobiet. Ġek jitilfu daw żewġ lobiet, il-distak għalka se jżid. Allura. Naħseb ħajkun l-okkażjoni iktar il-Juventus. Ora, qed li huma l-okkażjoni, mela xi tridu, xi prestazzjoni tixtieq tara biex tgħid
labna tajjeb. Tgħid li oraj, ngħidlek nitilfu ma nalbu tajjeb. Dik jiena riżultat fl-aħħar mill-aħħar. Ir-riżultat. Ir-riżultat. X'jiswa li telab logħba tajba u x'issa Juventus. Id-displaċini ma tantx ukoll tagħmel, ħallit kontra preda Juventus. S'issa Juventus kważi dejjem nagħmlu tajjeb. Imma biżbalji, jekk tarek għal 8 goals il-Juventus 6 goals minnhom huma kollha tort ta' ġeżni. Biex tort ta' ngħidu hekk. Jew kellha kollha għażu niftakru minn hemm l-Empoli kien ma nafx minn fejn għamlu. Ġifieri, inutli tilab tajjeb u titlef l-aħħar mill-aħħar. Xi prestazzjoni tixtieq tara biex tgħid biex tkun kuntenti bil-prestazzjoni. Bil-prestazzjoni issa. Forsi hemm xi players li tgħid tixtieqhom juru b'xi ħaġa. Le jiena bħalissa n-number one għalija huwa Chiesa. Chiesa bħalissa qed nisma' ħafna jduk li kulħadd irid joffri l-miljuni għalih Chelsea u Liverpool fil-passat għallu għalfhom 100 miljun għalih, meta dan qasbis huwa tagħna propja. Eżatt. Jiena naħseb ħadd tkun logħba kawta tniżżewġ naħat, però naħseb prestazzjoni tkun tajba. Nemmen bħala prestazzjoni bħala tim nemmen tkun tajba. X'għati mi kbar Juventus iktar tirvinhom meta jara patim żejr. L-iskop tagħhom kun li ma jħallux li Juventus jilagħbu. Timijiet kbar qed jingħidu jerħu. All right, insertaw żewġ timijiet, żewġ coaches li jilagħbu l-istess sistema. Ħadkun logħba ċess naħseb. Ħadkun logħba, għalhekk ħadkun logħba ta' coaches. Logħba li rebaħ bil-moħħ, mhux bil-fiżika minnati. Fimtek. Le, naqbel miegħek li ħadkun logħba interessanti ħafna. Narqu kapitlu hemmhekk tkellimna ħafna affarijiet, l-aħħar appell tiegħek, Sajm, appell tiegħek il-Juventini Maltin u l-membri, il-Juventini li għadhom mhumiex membri u li qatt ma ġew il-klabb hawnhekk, kif ukoll membri imma li qatt għadhom ma ġew, once again hawnhekk is-sedje il-fil-pass li għandna hawnhekk illum. Jekk tgħidlix raġuni ngħidlek ma nafx, imma ħafna nies li kif semmilhom klabb tal-Juventus, jiena għalhekk ma ntilx fejn tiġi biex tara l-logħba. Imma li tkun fada, familja. Beta, besa koħħa li jena l-Juventus jgħatini familja. Ma nafx, xkun għadin nistennew jena l-ħudi membri, u n għandi t-tlita minnu għatma ġawa. Għatma ġawa. Imma jidikunu membri bil-fors. U dak huwa l-appell li għal-kull Juventin. Ma tistax kun Juventin ma tkunx membru ġokla. Jien nara. Plus li ġoffi mek bħala president. Dejjem grazzi lilu, hemm affarijiet sbieħ pjanati. Hemm affarijiet sbieħ pjanati. Ġifieri ma nippretendix li ikun hemm xi ħaġa li tintoġob u nibda nara l-membri ġejjin. Il-membri tkun hawn dejjem. Ma tix toqgħod tistenna, pereżempju ġib eżempju, jekk ngħidu ġej ġewara, tibda tara l-membri ġejjin, dejjem l-ismem. Però dak ma jkunux klabb, ma jkunux nies ta' klabb. Nipreferi wieħed li jkun ta' klabb mill-tnejn minn dak il-membri. Għalhekk il-familja għandha il-membri għandhom jikbru u jikbru dejjem, u jkunu membri dejjem, u dejjem ikun l-istja li jista' jkun għalli jkun ġej. U bħala appell nerġa' nirrepeti l-linja tiegħi jibżgħu għall-premises. Għadda ġojjel mhux Malta fil-data l-Juventus kollha, għax kif għedlek fil-bidu kull min jiġi għaw kulħadd jibqa' mibluħ. Nibżgħu għalih. Dik li kbar appell li nixtieq nagħmel il-membri, please ibżgħu għalih. Għax dan huwa tagħkom mhux tagħna fl-aħħar mill-aħħar, l-ispejjeż li nagħmlu huma minn tagħkom mhux minn tagħna, aħna xogħol biżjed. Naqbel miegħek hemmhekk. Grazzi ħafna Simon tal-intervista ħadd biċi nitkellem miegħek ħafna. Aħna l-appuntament tagħna magħkom huwa nhar il-Ħadd fid-9, Juventus kontra Roma. Ejjew segwu l-logħba hawnhekk ġewwa l-premises tagħna u ssibu membri jekk għadkom ma sieħetlux membri. Narawkom nhar il-Ħadd fid-9, grazzi tal-li segwejtuna għalli jmiss. U tinsewx illi wara l-logħba tar-Roma kollkom l-opportunità li istamgħu lejhom permezz ta' intervista wara l-logħba wkoll. Grazzi tal-li segwejtuna u narawkom nhar il-Ħadd.